Edward Cicluna reżenja minn membru parlamentari l-erba' filgħodu wara storja li kienet ippubblikata fuq Net News it-tlieta fuq kif Edward Cicluna nħatar bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali iżda kien għadu ma riżenjax minn deputat fil-Parlament. Iżda huma posta sorsi li jindikaw li hemm kontroversja ġdida fih dan il-Partit Laburista. Kontroversja li l-Partit Laburista qed jipprova jżomm taħt it-tapit kif is-sena d-dieħla taf iġġib magħha elezzjoni każwali fuq is-seba' distret biex jimtela s-siġġu parlamentari tal-eks Ministru Edward Cicluna. Bħalissa huma ħafna l-indikazzjonijiet li hemm tliet kandidati prospettivi u wieħed minn dawn huwa l-eks Sindku tar-Rabat Charles Azzopardi li ma kienx tħalla jikkontesta l-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali tal-2019 fisem il-Partit Laburista. Fl-aħħar elezzjoni ġenerali Charles Azzopardi ġab it-tieni l-ogħla ammont ta' voti fl-ewwel qatt wara dawk li diġà ġew eletti huwa kiseb 584 vot qablu hemm Gavin Gulija bi 848 vot filwaqt li warajh hemm Jeffrey Pulicino Orlando b'572 vot. Madankollu il-Partit Laburista ma jistax iwaqqaf il-Azzopardi milli jitfa' nomina tiegħu biex jieħu s-siġġu ta' Edward Cicluna u jekk jitla' isib postu bħala deputat parlamentari